Immaġina l-ħajja mingħajr ilma. Il-bniedem jieb, l-annimal imut u l-fjur ma jiffjorixxix. Daqshekk huwa importanti l-ilma għal din id-dinja. L-ilma huwa s-sors ewlieni sabiex tiskatta l-ħajja ta' kuljum. Ejja morru lura fl-eqqel ta' wissu. Pajjiżna jkun litteralment deżert. Il-ħajja fl-ambjent u l-pajsaġġ Malti bħal donnu tmut. Għalfejn? Ovvja, għax l-ilma jieb bi-sħana qalila tax-xemx. Daqshekk huwa importanti l-ilma. Kull organiżmu ħaj fuq wiċċ id-dinja għandu bżonn l-ilma sabiex jgħix. U dik hija r-raġuni ewlenija għalfejn kull speċi eżistenti sa mill-ħolqien ta' din id-dinja dejjem fittxet, iġġieldet u mpenjat ruħha sabiex issib l-ilma. Għalina l-bnedmin l-istess bħan-nefs l-għaġġ huwa istint sabiex tgħix. 65% tal-bniedem huwa magħmul mill-ilma. L-ilma jsaħħaħ l-arterji, jirregola t-temperatura ta' ġisimna, jillubrika l-għajn u jsaħħaħ l-ormoni. F'pajjiż daqstant sħun bħal Malta, l-ilma sa minn dejjem kien problema. Xmajjar u widien mhumiex parti mill-ġeografija ta' pajjiżna u għal daqstant il-bniedem fuq din l-art minn dejjem saba diffiċli sabiex isib l-ilma ġieri ta' kuljum. Tajjeb ngħidu li l-ilma huwa l-iktar ħaġa importanti għall-bniedem mingħajru ma jgħix. Allura sa mill-ewwel bniedem li poġġa saqajh hawn Malta, l-ilma kien importanti ħafna lih. U nafu allura li n-neolitiċi, n-nies ta' dak iż-żminijiet, kienu diġà jaħżnu l-ilma. L-ilma kien jiddependi biss mix-xita. Allura kienu ħaffru, infatti nsibu viċin ħaġar qim, anke ħofor fejn kienu jaħżnu l-ilma. Ħakkim wara ieħor f'pajjiżna dejjem ra kif iċekken din il-problema billi jibni l-istruttura tal-ibliet maż-żoni fejn l-ilma kien aktar aċċessibbli. L-imdina u l-inħawi tal-madwar huma waħda mir-raġunijiet ta' twaqqif tagħhom fiż-żona ta' Malta. Maż-żmien kellna lill-Rumani, lill-Puniċi li wkoll għamlu sistemi tagħhom, daw kienu jwasslu l-ilma li kien jiġi mill-lejun mod speċjali saħda id-dar tagħhom u mbagħad iqasmu fid-dar tagħhom huma. Imma l-iktar li nistgħu ngħidu huwa li fi żmien l-Arab is-sitwazzjoni pjuttost inbidlet minħabba l-fatt li l-Arab bidew joħolqu komunitajiet. Aħna ngħidulhom irħajjel ġifieri dawk li ngħidulhom hamlets bl-Ingliż. Viċin ħafna ta' fejn hemm ejjun jew nixxijiet diretti. Infatti fil-pajjiż insibu ħafna kliem. Pereżempju, pajjiżi jibdew bil-birr, birr miftuħ, birr kirkara, ġifieri nsibu ħafna dawk. Jew inkella għandek ukoll pajjiżi oħra bil-kelma għajna, għajn dwieli, għajn arar. Ġifieri daw kienu hemmhekk nuru l-iżvilupp kbir li kien sar fi żmien l-Arab. L-Arab kienu jafu għax huma ġejjin ħafna minnhom ġejjin minn pajjiżi tan-nixfa, allura kienu jafu fejn għandhom jibnu. U li nafu huwa li l-parti tal-punent ta' Malta kienet tipproduċi ħafna ejjun u nixxijiet naturali. Filwaqt li l-parti tal-vantu l-isfel kienet tipproduċi għalkemm ma kien hemmx ħafna ejjun, imma dawn kienu jew fil-tarf ta' wied jew inkella fit-tarf ta' xi xmara ta' dak iż-żmien. Allura l-iktar postijiet importanti dak iż-żmien kienu l-imdina u l-madwar u għandek dak li ngħidulhom it-tlet tibniet il-kottoniera. Sewa, u allura daw kienu jiġu supplexxuti b'din is-sistema. Il-kwistjoni dwar l-ilma f'Malta ingħatat importanza ikbar wara li waslu l-Kavallieri ta' San Ġwan fis-sena 1530. Fl-ewwel analiżi bir-reqqa li saret tas-sitwazzjoni tar-riżors tal-ilma f'Malta li saret mill-Kavallieri qabel aċċettaw l-offerta tal-Gżejjer Maltin, id-delegazzjoni tal-Kavallieri iddeskrivit is-sitwazzjoni tal-provvista tal-ilma bħala waħda mhux sodisfaċenti. Mela tajjeb ngħidu li meta qabel il-Kavallieri ġew Malta kienet intbagħtet delegazzjoni hawn Malta biex isir studju dwar il-gżira biex jaraw jaċċettawx jew le. Infatti f'dan ir-rapport jingħad li waħda mill-ikbar problemi li semmew din id-delegazzjoni kienet li l-gżira hija kważi kollha xari, bla siġar u bla arbuxelli. U l-ikbar problema li kien hawn Malta dak iż-żmien kienet il-problema ta' Malta minħabba li ma kien hawnx distribuzzjoni ta' xejn. Allura
minkejja l-fatt dan kollu kellhom jaċċettaw il-gżira ħabba affarijiet oħra. Li ġara imma minn meta l-kavallieri mbaġġew Malta, mill-ewwel bdew jaħsbu biex jaraw kif ħajsolvu din il-problema. Kienu bnew meta bdew jibnu l-fortifikazzjonijiet, kienu bnew ċisterni ġo fihom. Meta bniet il-belt bnew diversi wkoll underground storage. Imma tajjeb ngħidu li fl-1906 il-Gran Mastru Garzes ħass li hemm problema kbira għax kulħadd kien jgħid li belt mingħajr ilma hija belt mejta u kif fil-fatt kienet jiġri. Għaldaqstant il-Kunsill tal-Ordni tal-Kavallieri fl-1596 ħareġ ordni formali li kellu jsir proġett li jwassal l-ilma ġieri mill-għoljiet tan-naħa ta' fuq ta' Malta għal Belt Valletta. Iżda fir-realtà dan il-proġett kien ġie pospost minħabba problemi ta' finanzi. Popolazzjoni dak iż-żmien kienet ġetta 30,000 ruħ. Allura li ġara huma rriedu jibnu proġett li jniżlu l-ilma min-naħa ta' Dingli u r-Rabat lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Imma li ġara kien li ħabba l-finanzi tal-ordni dak iż-żmien ma setgħux jagħmluh il-proġett. Il-problema komplet tikber. Minħabba l-fatt li l-uniku minkejja l-fatt li kellek il-kottoniera diġà qed tiffunzjona li kienet nistgħu ngħidu ċ-ċentru tal-kavallieri minn barra l-Mdina dak iż-żmien, allura rridu jaraw x'se jagħmlu. U l-uniku ħaġa, l-uniku nixxijiet li kienu jeżistu hawn Malta aw in-naħa t'isfel kien propju il-Marsa, kien hemm 3 nixxijiet ta' ilma ġieri u ilma tajjeb u li kienu jagħmlu allura permezz tal-braken u tankijiet fuqhom jew krietel fuqhom kienu jġorru l-ilma mill-Marsa lejn il-Kottoniera u anke l-qudiem lejn il-belt. Kien kważi 2 deċenji wara li l-proġett tal-akwadott issokta. U propju madwar 400 sena ilu, fil-21 ta' April 1615, fil-Belt Valletta kienet saret festa kbira li fiha ħadu sem il-Gran Mastru, il-Kavallieri u l-Maltin mill-Belt. Dakinhar wasal l-ilma tax-xorb fil-Belt Valletta. Permezz tal-akwadott kienu jgħaddi l-ilma minn fuq l-akwadott jibqa' nieżel sa fejn ngħidulu l-imrieħel hemm Santa Venera u hemmhekk allura bnew l-arkata ta' Gran Mastru hemmhekk biex ikunu jistgħu jaqsmu t-triq. Infatti li ġara hawn min jgħidlek imma għaliex ma baqgħux niżlin iżjed. Ir-raġuni kienet biss waħda teknika li hija inħabba l-gravità. Ftit niżjed mill-arkata tal-Fleur de Lis insibu l-ewwel sistema ta' torri fejn kien jinġabar l-ilma taħt fih hemmhekk biex jikkontrollaw il-presess tal-ilma. Kien jibqa' nieżel matul il-ħamrun kollu u l-ħamrun ukoll mbagħad benaw torri ieħor. Infatti daw iż-żewġ torrijiet illum ġurnata għadhom jeżistu. Insibu wkoll li minn ħamrun mbagħad l-ilma kien jibqa' sejjer lejn il-Furjana u jidħol il-belt. Oriġinarjament l-akwadott kien iddisinjat li jgħaddi minnu 1400 metru kubu ta' ilma kuljum u kien iforni madwar 30,000 ruħ. Ta' min jgħid li l-parti l-kbira tal-ilma għal konsum pubbliku kien disponibbli biss għal dawk li kienu joqogħdu fl-ibliet, filwaqt li residenti tal-villaġġi rurali kienu jiddependu minn spiri u nixxijat li kien hemm fil-lokal tagħhom stess. U xi ħaġa interessanti kienet li jekk xi ħadd jinqabad jew jaħsel idu jew jaħsel il-ħwejjeġ ġo ċerta funtani, dan kien jiġi kastigat bil-kbir. Pereżempju, raġel kien jingħata swat, kien jingħata xebat bil-frosta. Mara kienet titkeċċa minn ġol belt. L-Ingliżi komplew jibnu fuq dak li sabu minn żmien il-kavallieri. Iż-żminijiet bdew jinbidlu u d-domanda komplet tiżdied. Għaldaqstant l-awtoritajiet iridu jaħsbu għal dawn il-bidliet soċjo-ekonomiċi f'pajjiżna. Insibu li fl-1881 l-Ingliżi bnew l-ewwel impjant ta' distillatur ġewwa Malta. Mbagħad nafu li wara dak fis-seklu 20 imbnew diversi distillaturi oħra. Wara l-indipendenza, l-awtoritajiet Maltin komplew b'dak li kien magħruf bħala il-Waterworks, li kien dipartiment tal-gvern li twaqqaf fl-aħħar snin tas-seklu 19.
Iżda l-ilma fil-verità minn dejjem kien jasal fil-vit tad-dar. Mela tajjeb ngħidu li l-ilma fil-bidu tas-seklu 19 insibu li kien jiġi inti trid tmur għalih inti u mhux jiġi ġodda rendek, x'jiġifieri. Jiġifieri inti kont tmur fuq lajn kienet tkun bħal speċi ta' pompa li minna timla l-ilma. Imma mbagħad aktar ma beda għaddej il-perjodu Ingliż għal ħabta tal-1830 nafu li daħal l-ewwel ilma ġewwa djar permezz tal-vit. Illum il-ġurnata m'hawnx dar li m'għandix vit. Iż-żminijiet jinbidlu u l-istess il-ħtiġijiet. Għalhekk kien propju fl-1992 li twaqfet il-Korporazzjoni tal-Ilma f'Malta li komplet fuq ix-xogħol li kien isir qabel. Madankollu l-korporazzjoni bdiet ħidma biex iżżid il-produzzjoni tal-ilma u ttejjeb id-distribuzzjoni tal-ilma f'pajjiżna. Aktar tard fis-sena 2003 il-korporazzjoni ingħatat l-inkarigu li topera wkoll id-distribuzzjoni u l-proċessar ta' dranaġġ biex illum il-korporazzjoni hija responsabbli miċ-ċiklu sħiħ tal-produzzjoni tal-ilma f'pajjiżna. Illum m'għandniex biss sistema effettiva u ekonomika, iżda proċess ta' distribuzzjoni sostenibbli li jforni ruħu minn sorsi differenti sabiex jaċċerta l-kwalità u l-kwantità skont id-domanda meħtieġa. Tliet impjanti ta' diżalinazzjoni tal-ilma f'Pembroke, iċ-Ċirkewwa u Warlapsi jipproduċu 60% tal-ilma f'pajjiżna sabiex dan l-ammont jitħallat ma' ilma ieħor li jittella minn taħt l-art. Din it-taħlita tal-ilmiet minn sorsi differenti tinħażen f'ġibjuni madwar Malta u Għawdex. Illum għandna wkoll impjanti ta' dranaġġ li jipproċessaw id-dranaġġ kollu ta' pajjiżna u dan sabiex inħarsu l-ambjent u saħħet 420,000 abitant f'pajjiżna u aktar minn 100.8 miljun turist li ta' kull sena jżuru pajjiżna. Dawn l-impjanti jassiguraw li l-bajjiet u xtajtiet tagħna huma notfa skont l-ogħla livelli internazzjonali. Il-korporazzjoni tħaddem aktar minn 1000 ruħ f'pajjiżna. Xogħlijiet varji minn dawk amministrattivi, tekniċi, ta' professjoni u oħrajn li snajja u l-esperjenza issawru f'ħidma li mingħajrha l-ebda qatra fil-vit ma tasal f'darna u l-ebda litru ta' dranaġġ ma jiġi proċessat. 400 sena wara, l-isfidi u l-impenn tal-Kavallieri ta' San Ġwan illum arafna kif indawruhom f'opportunità li saħansitra hija gwida għal barrani. Għax-xorb, għal ħasil tal-ħwejjeġ biex insaqqu, biex nisqu l-annimali u għal 100,000 ħaġa oħra illum nagħmlu użu mill-ilma f'kull ħin u f'kull mument tal-ġurnata. U bħal donnu dan il-bżonn illum sar proċess ovvju. Illum fl-2017 bħal donnu saret xi ħaġa ovvja li kull meta tiġi bżonn tiftaħ il-vit u l-ilma jinżel bla problemi ta' xejn. Tlejna ftit sal-belt u hemmhekk staqsejna minn fejn jiġi l-ilma. Minn fejn jiġi l-ilma tal-vit? Jenna minn fejn jiġi l-ilma tal-vit? Minn fejn jiġi l-ilma tal-vit? M'għandix idea da. M'għandix idea. M'għandix idea. Mhux m'għand il-gvern, la tħallas għalih. Issa sew. M'għandix idea. Naf, mux ma nafx. Mux mill-bahar. Mill-viaduct tar-Rabat hemm l-aqueduct mir-Rabat mill-Leliqi u mill-Vit ukoll. X'hekk ma tiftux mhux se toħu ilmu. Il-ma ta' Vit mir-Reverse Osmosis savejna fienu u mill-ġibjuni. U mis-sema. Sidi għamandi. Naflew il-ġibjun, semna sal. Min reverse osmosis. Mux mill-borħol ta' ħaddingli. Ux. Mill-water table. M'għandix idea. Mill-pipe. Ektar il-bot mill-pipe. Mux minn xi reservar ta' distret fejku, mbagħad jibqa' sejr sar reverse osmosis ċertu bnadi. Jew jiġi
it-sors hawn mill-art, groundwater jew inkella desalinated. Mhux mill-borehouse jew mill-ispejeru. Jew mix-xita, jew inkella mill-borehouse li jtellgħu l-ilma. Jew mill-reverse osmosis, jew inkella mill-underwater table li għandna, u mill-ilma tax-xita ġew. M'għandix idea. Ma nafx ta. Mhux minn taħt l-art. Ma nafx ta, għax ngħidlek ma nafx. Mhux mill-baħar. Mir-reverse osmosis, għaliex ma x'in il-problema, bista nixrob minnu. Mhux mir-reverse osmosis jew minn taħt l-art. Jew mir-reverse osmosis jew mill-ilma tax-xita li għandna għarfuh. Mix-xita supposta. Naħseb jien ma nafx. Mhux mill-ġebjuni. Mill-ġebjuni jew. Reverse osmosis u mill-boreholes. Mhux mill-reservoirs. Mhux mill-kanen. Mill-kanen naħseb hu. Mhux hekk, iftaħ il-vit u ħalliha qattar. Imma jekk tifhem aħjar minn fejn verament jiġi l-ilma tal-vit, minni tibda taħsibha darbtejn. Matul dan il-programm u f'oħrajn ser nifhmu aħjar kif l-ilma mis-sors jispiċċa fil-vit tagħna. Is-sistema tikkonsisti minn ġibjuni, maġġor parti huma ġibjuni, 3 impjanti ta' reverse osmosis, għandna boreholes u pumping stations, u ovvjament 2000 km ta' infrastruttura biex nwasslu dan l-ilma għad-djar għand in-nies. Ejja nibdew pass pass billi nifhmu ftit l-ilma naturali minn fejn jiġi. Iċ-ċiklu tal-ilma dak li nsejkulu wkoll il-water cycle huwa kif ngħid l-isem stess ċiklu. Importanti nżommu f'moħħna li fil-verità la hemm bidu u laqqas tmiem. Ġifieri hemm ċiklu li minnu jgħaddi l-ilma hemm stadji differenti. Ħafna drabi biex nispjegaw nibdew mill-ilma baħar. Ġi għandek l-ilma baħar li bisħana tax-xemx l-ilma jibda jevapora, jiffurmaw isħab li minnhom tibda nieżla x-xita. Di-xita xi parti minnha taqa' fuq il-baħar, allura ċ-ċiklu jerġa' jibda minn hemm u hemm sħab ieħor li jimxi fuq l-art u allura di-xita taqa' fuq l-art. Xita li taqa' fuq l-art tifforma ix-xmajjar la dajjar f'pajjiżi kbar fil-Kastana. Mhux il-każ, però fil-każ ta' Malta parti minn dan l-ilma jipperkola fil-blat u jinżel fil-ilma tal-pjan. X'jiġri, kif jaqa' l-ilma fuq l-art permezz tal-gravità, dan l-ilma jibda miexi lejn il-baħar. U kif l-ilma dan jasal lejn il-baħar qed nagħlqu iċ-ċiklu tal-ilma. Fil-każ ta' Malta, l-ilma li jinżel fil-blat u jisir parti mill-ilma tal-pjan, bil-mod il-mod jibda jiskula lejn il-baħar u joħroġ minn madwar il-kosta. U hekk nkun qed nagħlqu ċ-ċiklu tal-ilma f'Malta. Importanti wkoll nżommu f'moħħna li ċ-ċiklu tal-ilma huwa mezz importanti ta' kif jiġu trasmessi nutrienti fis-sistema, fid-diversi sistemi li hawn fid-dinja. Huwa il-ċiklu li permezz tiegħu aħna ikollna l-ilma, il-pjanti jkollhom l-ilma, l-annimali jkollhom l-ilma, huwa ċiklu fundamentali ħafna għal ħajja fid-dinja. Dik importanti li nżommuha f'moħħna. Dak li għal-missirietna kien sfida, illum dawwarnieh f'opportunità. Iżda kif? Jekk tifhem verament kemm huwa importanti l-ilma, tintebaħ li l-importanza tiegħu ma ddurx biss mad-djar tagħna, iżda llum l-ilma sar kontributur ewlieni fit-tisħiħ tal-ekonomija ta' pajjiżna. Ħrabna ħarba sa waħda mill-fabriki ewlenin f'pajjiżna sabiex nifhmu aħjar dan kollu. We arrived here in 1961 to make O-rings and other rubber molded parts. We actually make a lot of them. We make over 5 million every day, 25 million a week, which is actually 1 billion rubber parts every year. We employ 550 people in Malta. When you say a good water system, I think really what you mean is a reliable water distribution system.
For an industry, that is absolutely vital, especially ours. We use a lot of water in our process, either for cooling our over 200 moulding machines, or actually in processing the O-rings to actually improve their finishes and make them bright for our customers. As well as the obvious factors, such as the availability of labour, and also assistance from the government at the time, back in 1961, it was obviously very important for us to have a reliable distribution system for both water and, of course, electricity, as they are vital within our process. We use a huge amount of water in our process. We have over 200 injection and compression machines, all of which operate at very high temperatures, and we use the water to actually cool them and keep them within the acceptable limits for the process. In addition to that, we use water in actually processing the rubber parts. In wet bowl grinders, we actually use the water to lubricate the whole system and actually keep everything flowing well. With the amount of water that we use, we have to do recycling. Otherwise, the amount we would use would be just unacceptable economically. We have a large reservoir actually under the factory, and then we have recycling plants at the back of the factory. Mhux l-ewwel darba li f'xi ġurnal jew ieħor jew f'xi argument fuq il-bank tal-pjazza jingħad li f'pajjiżna qatt nispiċċaw mingħajr ilma. Jekk alla ħares qatt tinqala xi problema partikolari f'wieħed mill-impjanti li jiġġeneraw l-ilma f'pajjiżna. Imma fil-verità dan l-argument huwa minnu. F'dal pajjiż avolja huwa pajjiż li sejjaħ water stressed country għax ma tantx għamlu ilma tax-xita u aħna marbutin bħala riżorsi. Komparati ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa, anzi fid-dinja, maħna xejn għar, assolutament, jew m'għandniex inkwieti kbar milli għandhom huma li nispiċċaw mingħajr ilma. Ovvjament l-ilma tagħna jiġi bl-elettriku, bl-enerġija, anke jekk ma tipproduċihx. Trid tqassmu bl-elettriku, jiġifieri jrid ikun hawn diżastru kbir li nispiċċaw mingħajr elettriku għal perjodu twil ta' żmien biex Malta tiġi mingħajr ilma. Ma otherwise il-Water Services ħadet ħsieb li ikollha ġibjuni kbar biżżejjed mqasmima Malta kollha bi-generators fejn hemm bżonn biex iżżomm riserva adekwata ħalli tagħti l-ilma kontinwament. Minkejja li llum nistgħu ngħidu li l-aċċess għall-ilma huwa xi ħaġa ovvju u kważi naturali, dan ma jfissirx li m'għandniex inħarsu l-konsum tiegħu. Għaldaqstant ikun għaqli li wieħed ikun responsabbli bil-mod ta' kif u kemm jagħmel użu mill-ilma. Dan sabiex inħarsu l-ambjent ta' madwarna u naċċertaw aktar sostenibilità f'dan il-proċess, hekk tant importanti għal ħajjitna.